Signor Inselm il-komunqakom għal-din l-edizzjoni tal-program Flusek miħaj Silvana Kallus. Miħaj fil-studio nilqa l-Tonia Naudi li maħasir nitkellmu dwar servizz bankari li għandu x'jaqsam ma' pagamenti. Tonia, ħanibda nitkellem miegħek dwar pagamenti. Meta nitkellmu pagamenti li għaddu mill-bank, għandkom kemm klijenti personali kif ukoll klijenti nimmaġina li għandhom korporazzjoni, mhux vera? U x'tip ta' servizzi joffri l-bank f'dan ir-rigward? L-ewenet, grazzi Silvana li għajtin fuq il-program tijak. Grazzi li tal-li għacċettajt li tiġi. Thank you. Kif għattinti il-servizzi tal-pagamenti li joffru il-banek, diversi banek, kem jolqtu l-individuali kif ukoll kumpaniji. Issa, bħala x'tip ta' pagamenti, x'tip ta' servizzi li nofru, huma diversi. Fosthom pereżempju li żied bażiku huwa li pereżempju, bħala eżempju, jiena rrid nittrasferixxi flus ammont mingħand mill-kont tiegħi għal il-kont tiegħek. Forsi inti għandek kont ma' bank għaw Malta jew inkella anke barra minn Malta. Barra minn Malta pereżempju għandek fil-EU. U kif ukoll barra mill-EU. Tista' wkoll bħala kumpanija mbagħad tmur oltre li il-bank joffri bħala batch payments. Li inti bħala batch payments huwa li l-kumpanija tista' tinkludi numru ta' pagamenti ġo file, ġo batch file u jgħidhom il-bank biex jipproċessawhom. Ġifieri mhix pagament, imma bħala batch file u jiġi proċessat immedjatament. Servizzi oħra, per eżempju, li joffru banek u per eżempju najdulum il-bill payment facility. Fejn ukoll il-kumpanija tiġi settjata fuq l-internet banking u bħala klient inti tmur titħol fuq l-internet banking u tagħmel pagament. Issa tip ta' pagamenti jista' jkunu for example li trid ħallas insurance jew trid ħallas servizzi oħra. Lokali pereżempju. Lokali hija, lokali dak. U bħala korporazzjoni, bħala kumpanija, nista' nutilizza wkoll servizz tal-internet banking biex inħallas biex nagħmel pagament. Kif spjegajt bħala batch payments kif ukoll li kumpanija tista' wkoll tagħmel pagament. Per eżempju, jien irid inħallas supplier, jiena bħala kumpanija irid inħallas xi supplier, allura nagħmel pagament wieħed. Mentri jiena bħala kumpanija fl-aħar tax-xahar irid ngħaddi l-pagi. Għadu għammek, minn tiset kollok jinaf mit pagament, mit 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 imma taddihom pala fajl. Interessanti. X'tip ta' żlied hemm disponibbli għall-klient li jrid jagħmel pagament? Tajjeb, mela, li żjed komuni huwa l-internet banking. Għax jekk inti tħares il-firxa ta' banek jiena qed nitkellem fuq hawn Malta. Banek lokali. Lokali. Anke bħala charges ikunu ferm irħas li inti tgħaddi pagament through internet banking milli tmur il-branch jew tibgħat il-pagament by mail biex il-bank jgħaddiulek mod manwali. U naħseb apparti l aktar effiċenti, naħseb u aktar sikur ukoll. X'inti email tista' teħillek pereżempju. Sikur u apparti mill-sikur li inti għandek pereżempju iżjed l-ewnet konvenjenza. Għax inti anke mid-dar tista' inti tagħmel il-pagament, imma ukoll li inti l-pagament jasal għand it-terza persuna iżjed mod faċli u aktar malaj. Per eżempju, l-għada, jekk inti se tagħmel pagament jiena fil-natu każ il-Ġermanja, se tħallas xi kont fil-Ġermanja, inti l-għada se jkollok il-flus fil-kont. Kif isir pagament u hemm xi dettalji li huwa importanti li qed jinkludi biex il-bank kollu xi referenza. Importanti li meta inti tagħmel pagament iġib l-ewwel nett l-account il-lajben jew
l-account number, xina konsenajt l-account number, ma skont fejn se tibatu l-pagament. Meta semmejt l-IBAN number, xin għal-min għal-beneficju ta' telespettaturi li qed jarawna, xinu IBAN number? Mela IBAN huwa International Bank Account Number, IBAN. Issa, l-IBAN, ħafna drabi jekk intom klienti ma jafux xinu l-IBAN tiegħu għax jaf l-account number, jista' jmur fis-siti tal-banek u jistgħu jiġġeneraw l-IBAN, jentraw l-account number u jkun assoċjat ma' kont partikolari l-IBAN. Iva, kont partikolari, parti mill-IBAN ħafna drabi ikun il-kont, il-kont ikun l-11 u 12 digits kont il-bank li jkun. Però hija huwa twil u 31 digits għal Malta mhux qed jistaqru kollu. Però importanti l-IBAN għax pereżempju jekk inti tagħmel pagament fl-EU. SEPA, meta nitkellmu fuq SEPA, kellimna fuq SEPA dal-waqt. Ħafna drabi fil-passat meta ġiet kollega L-IBAN huwa importanti, għax l-IBAN huwa, infatti biex tagħmel SEPA payment għandek l-IBAN, l-ammont irid ikun in euro, any amount, u ikun pagament li l-għada the next business day najdu l-aħna, il-funds ikunu ġol-kont tal-klient. Semmejt SEPA, xinu SEPA direct debit? U ġvanta ġiem li klient jużaw dan il-servizz? Għanna SEPA, għanna SEPA credit transfers, u SEPA direct debit, issa jekk se nifukaw fuq SEPA direct debit huwa. Mela klient ma jridx iqgħod jaħseb li kull xahar il-bank irid joħodlu irid iħallas xi kumpanija għaliex jagħmel. Imur għandi l-kumpanija li toffri s-SEPA direct debit. Jifferma mandate jgħidula SEPA direct debit mandate u moħem istrih li pereżempju kull xahar se jaqtaw dak l-ammont mill-kont tiegħu. U ħaj se jsir dan it-transfer. U jiġi dak transfer. L-importanti jkollu l-flus fil-kont dejjem. Right, għax hija importanti. Għax imbagħad again, jekk ma jkollokx flus fil-kont, għaw banek li jiċċarġaw li ma jkollokx flus fil-kont. So rightly. Allura inti mingħajr ma toqgħod taħseb li isma' dan il-pagament ma ħallastux, eccetera, eccetera, il-kumpanija tħallas il-pagamenti. Ġalla darba naddu l-istruzzjonijiet tal-pagament lill-bank tiegħi. Kif ser inkun naf li l-bank għamel l-istruzzjonijiet tiegħi, jeżegwihom l-istruzzjonijiet tiegħi? Issa ħafna ġrabi jekk ikun hemm xi ħaġa ħażina inti u tikkija l-pagament, se jitlalek najdula l-validation, tipo isma għandek xaġa ħażina fil-pagament, ma tgħix. Minnaħa tal-kumpaniji, once li huma ħafna drabi jgħaddu il-fajl u jiġu proċessat, immedjatament il-bank jivviċina il-kumpanija jew l-individwu jekk isibu xi ħaġa ħażina fil-pagament, fl-informazzjoni li wieħed jagħti wkoll. Eżatt, issa importanti li ġġib dejjem kif qatt qabel, importanti li ġġib id-dettalji tajbin. Għaliex? Għax sakemm il-bank jikkontattja l-kumpanija jew l-individwu. Jgħidu l-isma għandek pereżempju l-IBAN ħażin jew għandek xi informazzjoni nieqsa, hemmhekk hemm indew min. U ġieli pagament jasra minn flok jgħaddi l-għada idum idum iktar. Inti għandek ħafna esperjenza f'dan il-qasam. Tista' tgħidilna x'xifti ta' problemi komuni li tiltaqa' magħhom fejn għandu xi qasam kumpaniji aktar milli klient individwali. L-iżjed pereżempju meta l-pagament ikun għadda u mar għand il-bank ta' barra. U pereżempju il-kont tal-bank ta' barra hemm xi problemi fih. Allura il-funds ma jkunux kreditati fil-kont. Kont. Alright, mbagħad ikun hemm l-issues tal il-pagament jiġi lura, sakemm terġa' tikkontattja. Hemm pajjiżi fejn jirrikjedi li l-pagament ikollu ċertu iżjed informazzjoni milli pagament li inti qed tgħaddi fl-EU. Fl-EU il-pagamenti qed ngħidlek fis-SEPA huma żed faċli ma' straightforward. Mentri jekk pereżempju se ngħaddi pagament il-ċina, alright, hemm ċertu dettall li inti ġiet tkun preċiż fil-details of payment, il-details tal-beneficiary pereżempju il-beneficiary name ikun bleżat.
Bekk il-pagamenti idumu, jittardjaw. Jittardjaw, yes, unfortunately, yes. F'każ li ikolkom frodi. Meta ngħid frodi, ġifieri klijent minn Malta bat pagament, però ix-xogħol ma wasalx minn barra lix ġi li smajt f'dal-każijiet illi pereżempju kienet tkun kumpanija kważi kważi fittizja. Kif intom minn naħa ta' bank, kif tistgħu tgħinu lill-klijent? Il-klijent dejjem javiċina l-bank tiegħu. U pala bank jibdew what you call an investigation. Ġifieri jibdew komunikat mal-bank u daħlu ċertu units ukoll involuti pala għax jekk meta issemmi possible fraud, mhux ngħid fraud, but possible fraud għax inti ma tistax tajt sakemm jingħalaq il-każ, ikun hemm ħafna documentation, request of documentation, etc. L-importanti fuq din nista' ngħid ukoll hemm ħaġa oħra oltre, internet banking per eżempju, faċ internet banking, konvenjenti ħafna, secure ħafna, però importanti li l-klijenti l-ewnet pala banek qatt mhu se jċempillek mill-bank u jgħidlek isma tieni il-user ID jew il-PIN number tiegħek. Żgur li le. Allura importanti li jekk isir, jekk ikollhom in-nies xi telefonati jew xi email speċjalment, jaffiċċinaw il-bank tagħhom u jirrapportaw li jsiru dawn it-telefonati. U importanti. Tonia, nirringrazzjak ta' din il-informazzjoni kienet verament.